Lodwa tajba. Illum is-Sibt 25 ta' Lulju, festa ta' San Ġagbu l-Kbir, Apostlu. Nilqakom għal-Qudiesa u r-Rożarju mmexxija minn Dun Jimmy Bonnici. L-Evanġelju tal-lum ilaqqana ma' Ġagbu u ħuh Ġwanni, li lilhom u lid-dixxipli l-oħra Ġesu jgħidilhom: min fostkom irid ikun kbir għandu jkun għaddej tagħkom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod lil sir tagħkom. Nitolbu biex ma nħallux il-kilba għal poter tirkibna, iżda li nkunu għaddejja bħal Ġesu, li ta' ħajtu b'fidwa għal kotra. U jidur ma' xatt il-baħar tal-Galilija ġessura lil Ġagbu bin Zebedew u l-ħuh Ġwanni iħejju xbik tagħhom u sejħilhom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Kiew nirringrazzjaw lil mulej illum għall-qaddisin li permezz tagħhom jurina is-sigriet ta' ħajja umana sabiħa, illum permezz tal-Apostlu San Ġagbu. Kieju nibdew dil-Qudiesa billi narfu kif Alla jibdilna jitrasformana bil-grazzja tiegħu u għalhekk nitolbuh l-ewwel nett jeħlisna mid-dnub tagħna. Int ħanin bil-bosta ma' min isejjaħlek mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti kollok tiba mal-midinbin, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti qaddist l-ewwel ħidmiet tal-apostli tiegħek bil-martirju ta' San Ġagbu. Wetta wejn lill-Knisja tiegħek bl-istqarrija u l-ħarsien tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Ħuti, it-teżori tagħna qegħdin fil-ġarar tal-fuħħar. Ħalli bekk jidher sewwa il-kobor ta' din il-qawwa minn Alla u mhux minn aħna għandna stess. Aħna minn kull imkien ninsabu mafusin, iżda maħniex mat-tnin, imna ħasbin, iżda maħniex qalbna maqtuwa, ippersegwitati, iżda maħniex abbandunati, mixħutin mal-art, iżda maħniex meqrudin. F'ġisimna qegħdin dejjem inġorru l-mewt ta' Ġesu, biex ġisimna tidher ukoll il-ħajja ta' Ġesu, għax aħna għad li qegħdin ngħixu ninsabu dejjem mottija għall-mewt minħabba f'Ġesu, biex ukoll il-ħajja ta' Ġesu tkun tidher fil-ġisem tagħna li jmut. U bekk fina taħdem il-mewt, imma fikom taħdem il-ħajja.
Imma billi aħna għandna l-istess spirtu ta' fidi li fuqu hemm miktub emmint u għalhekk tkellimt, aħna wkoll emminna u għalhekk tkellimna għax nafu li dak li qajjem lil mulej Ġesu lilna wkoll qed iqajjimna flimkien ma' Ġesu u jressaqna qudiemu flimkien magħkom. Għax dan kollu minħabba fikom biex il-grazzja tilqa' ħafna bnedmin oħra u bekk jitkattar ir-rat ta' ħajr għall-glorja ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Assal min wieġbu flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Meta l-mulej reġġa' lura l-imtarfin f'Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma, u mbagħad bid-daħ intela fomna u lsienna nħall bajjat ta' ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. U mbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna, u aħna ntlejna bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Biddel il-mulej xortina, bħal widien tan-negeb, bħal dawk li jiżraw fid-dmuħ u jaħsdu bil-ferħ. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. U sejjer imur bil-biki, iġġor iż-żerrija żrieħ, imma hu ġej lura jiġi bajjat ta' ferħ bil-qtatet fidejh. Flimkien, min jiżra fid-dmuħ jaħsad bil-ferħ. Jiena żiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien resqet fuq Ġesu ulied Zebedew flimkien ma' wlieda u nxteħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija. U jweġbitu ordna li dawn iż-żewġ uliedi joqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. Ma Ġesu wieġeb u qal, ma tafux x'intom titolbu, għandkom il-ħila tixorbuh il-kalċi li għand din ixrob jien? Għandna qalulu. Il-kalċi tiegħi tixorbuh tassew qalilhom. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa tiegħi biex nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija minn missieri. L-10 l-oħra meta semgħu dan inkorlaw għaż-żewġ taħwa. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom tafu intom il-kapijiet tan-nazzjonijiet jaħkmu fuqhom u l-kbarat iħaddmu s-seta tagħhom fuqhom. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min fostkom irid ikun kbir għandu jkun għaddej tagħkom u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu joqgħod lil sir tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Għandna xena hekk interessanti llum fil-Vanġelu, festa ta' San Ġagbu għaliex hemm riskju ta' splużjoni insomma għaliex min-naħa għandek dan iż-żewġ dixxipli Ġagbu u ħuh Ġwanni flimkien ma' ommhom li qegħdin ifittxu biex jitilgħu il fuq. Min-naħa l-oħra għandna l-10 l-oħrajn li jgħidilna inkurlaw għalihom edbaqbaq. Min-naħa l-oħra Ġesu kalm, seren.
Ma minn naħa l-oħra wkoll għandu messaġġ ċar biex jikxef is-sigriet tal-ħajja vera. Għaliex kultant aħna nimmaġinaw li s-sigriet li inti tkun f'postok irnexxejt huwa meta titla sellum. Jista' jkun li tirkeb fuq dar ħadd ieħor ħalli jien inkun fuq. Hemm fuq, waħdi. Irnexxejt, jgħidilna Ġesu uħud milli jmexxu d-dinja jekk jaħsbuha. Meta inti taħkem fuq l-oħrajn u tuża l-poter għas-servizz tiegħek. Imma dik is-sigriet tal-ħajja, hekk nixtieq nagħti 3 eżempji biex hekk narfu x'qiegħed jaqsam magħna Ġesu permezz anke ta' San Ġagbu li kien bniedem fuq tiegħu ma tistax tgħidu li kien ġbara, kellhom il-laqam u li tirrat, jiġifieri pjuttost. Imma hekk kien bidel fir-relazzjoni ma' Ġesu skopra dak li ħajtih futur fil-ħajja. Hekk l-ewwel forsi eżempju nistgħu noħduh mill-arpa. Jacob insomma mhux eżatt l-onomastiko tiegħek imma fl-istess ħin nistgħu neħdu l-opportunità. Hekk imma l-arpa hekk għandek diversi noti li joħorġu minn tulijiet differenti. Kieku kollha ikunu l-istess jew wieħed ikun fuq l-ieħor, hemmhekk ikollok diffikultà ma toħroġ dik is-sbuħija tan-noti, ma toħroġ is-sbuħija tal-mużika. Ma fl-istess ħin in-noti jridu jkunu kkurdati u hemm is-servizz li inti toħroġ in-nota meta hija suppost. Dan li qed jaqsam magħna Ġesu, mhux li wieħed ikun fuq l-oħrajn li jaħkem fuq l-oħrajn għax imbagħad tiġi storbju, mhux mużika. Il-mużika ta' Alla toħroġ meta Alla joħroġ il-kwalitajiet ta' kull persuna. Dak li jagħmel Ġesu meta qed jgħid jiena ġejt biex mhux biex inkun moqdi, biex nidher jien, ma biex naqdi u nagħti ħajti b'fidwa l-kotra biex il-kwalitajiet ta' kulħadd ikunu hemmhekk. L-istil ta' Ġesu huwa ċar. L-umiltà tiegħu, l-imħabba ta' servizz biex joħorġu in-noti ta' kull wieħed waħda minna, sbuħija tal-karattri tagħna, il-biċċa kontribut li rid nagħtiha ma' ħadd ieħor. It-tieni eżempju nieħdu minn Santiago de Compostela, l-post fejn tant nies imorru biex iżuru l-qabar ta' San Ġagbu. Hekk min imur jgħidlek hemmhekk m'hemmx distinzjonijiet bejn sinjur u fqir min għandu pożizzjoni jew le, kollha mexjin jekk qed tiġaħħom saqajhom il-koll tiġaħħom saqajhom għaliex aħna kollha għandna l-umanità tagħna. U l-koll qegħdin hemmhekk ifittxu s-sens tal-ħajja. Hekk San Ġagbu għaliex għaraf li l-importanti mhux kemm ħajitla imma li jkun għas-servizz tal-imħabba ta' Kristu, issir ta' ispirazzjoni għal tant nies li mbagħad ifittxu mhux il-pożizzjoni imma is-sens ta' servizz li ħajatu bil-ħajja tagħhom. Hekk t-tielet eżempju għada jaħbad l-anniversarju tal-qtil ta' Jacques Hamel, assis ta' 85 sena li 4 snin ilu nqatel ġewwa Franza waqt li kien qiegħed iqaddes il-Quddisa. Jacques ukoll Ġagbu hekk li jgħix mill-ispiritwalità ta' San Ġagbu stess. Oħtu qalet li jgħix bħala bniedem fost il-bnedmin. Kemm sabiħa din. Hekk ma fittix li jkun assis fuq imma li jkun bniedem fost il-bnedmin. Ekku qalu hekk fuqu. Kien dan il-bniedem fost il-bnedmin li nqatel. Kien dan il-bniedem fost il-bnedmin, dan il-qassis, li sar simbolu ta' ħajja li tgħixha mal-oħrajn, ħajja li tgħixha għall-oħrajn. Bniedem fost il-bnedmin, bniedem li jgħix ħajtu mal-oħrajn u li jgħix ħajtu għall-oħrajn. Ftit wara l-qtil tiegħu intervistaw il-wieħed Plummer qal sal-aħħar ta' ħajtu baqa' magħna. Ftit ilu ġie d-dar tiegħi biex jikkunslana wara l-tlifna it-tarbija. Hekk araw is-sabiħ ta' dak li qed jgħid Ġesu. Meta ħajtek tgħix għall-oħrajn, ħajtek ma tintilifx. Jekk tfittex li titla' fuq l-oħrajn, imbagħad
tħalli dbatija warajk u erda u ħajtek tiżvinta wara dawk il-ftit ġranet jew snin li għamilt fil-ħakma. Meta inti ħajtek tgħixha għas-servizz tal-oħrajn imbagħad il-frott joħroġ u jibqa' wara ħajtek. Għada l-Ministru tal-Intern ta' Franza se jmur biex jingħaqad mal-komunità ta' din il-parroċċa biex ifakkar din il-memorja. Għaliex għex bħala bniedem fost il-bnedmin, ħajtu għexa mal-oħrajn u għall-oħrajn, allura jibqa' jispira lil pajjiż sħiħ minkejja għex ħajja umli moħbija f'parroċċa. Hekk jew nitolbu li aħna wkoll hekk ngħixu s-sabiħ tal-fidi tagħna. Nirringrazzjaw lil Mulej li jagħti ħajtu għalina biex in-noti tal-ħajja tagħna joħorġu mal-oħrajn imma. Li aħna wkoll nimxu l-mixja tal-ħajja hekk mhux b'supervja imma nfittxu s-sens tal-ħajja kemm hu sabiħ meta tagħti ħajtek, issib fejn ħadd tagħmel il-ġid. U bħal dan il-qassis ejjew nfittxu li ngħixu mal-bnedmin u għall-oħrajn. Aħna nistaġbu biżbuħija ta' kif jgħix Alla, kif jaħdem Alla u kif jistedinna ngħixu bħalu ejjew inresqulu t-talbiet tagħna nitolbu għall-Knisja kollha madwar id-dinja biex inkunu tassew hekk aħna flimkien mal-isfijiet u mal-Papa nkunu tassew eżempji sbieħ ta' umiltà u ta' mħabba ta' servizz. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-mexxejja kollha sabiex huma wkoll ikunu ispirati mill-ħajja ta' Kristu u jużaw il-pożizzjoni avdata lilhom mhux biex jaħkmu jew ifittxu l-interessi tal-ftit li għandhom is-saħħa, imma jużaw il-pożizzjoni tagħhom għal ġid ta' kulħadd, speċjalment ta' min hu żvantaġġat. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Dan huwa żmien ukoll fejn mhux biss il-San Ġagbu imma niffesteġġjaw diversi qaddisin patruni tal-parroċċji tagħna, nitolbu l-Mulej biex permezz tal-qaddisin narfu dak li tassew jagħmilna bnedmin sbieħ u jgħinna wkoll li nirbħu dik il-pika li toħloq firda u mhux għaqda. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nkomplu nitolbu għal ħutna il-morda dawk li qegħdin jitħabtu mad-dbatija u nitolbu wkoll għal dawk li qegħdin isostnu jgħinu jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u tas-saħħa mentali. Hekk Mulej jagħtihom il-perseveranza u l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Hekk wejn lilna lkoll biex inkomplu nużaw it-talenti li inti tajtna għas-servizz ta' xulxin u nieħdu wkoll ħsieb tal-miżuri tas-saħħa biex inħarsu s-saħħa tagħna u tal-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' nitolbuk Mulej talbiet tagħna u talbiet oħrajn li hemm f'qalbna u ħsiebna u saħħaħna bl-ispirtu tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla l-dejjem. Int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla l-dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu.
Mulej għal-merti tal-passjoni li sofra ibnek biex isalvana, naddaf l-ispirtu tagħna minn kull teba u ilqa s-sagrifiċċju għażiż li sejrin nofrulek fil-festa ta' San Ġagbu, l-ewwel wieħed fost l-Apostli li xorob il-kalċi tal-martirju kif xorbu Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom, U miegħek ukoll. nerfaw qlubna l-fuq, Nerfawhom lejn il-mulej. niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Int ir-raj ta' dejjem ma tħallix weħida l-Knisja tiegħek imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha u tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li inti qed bħala rajja fis-sem ibnek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċit tas-sema, intennu l-innu ta' glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimdija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajh ibati, ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru bil-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġagbu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kull wieħed waħda minna aħna eżis għal Alla li ħalaqna ejjew nitolbuh flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħniena paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, irċevejna mulej id-doni qaddisa tiegħek, kolna ferħana fil-festa tal-Apostlu San Ġagbu, għamel li bit-talb tiegħu jidħol dejjem għalina quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-btana ħlesenna waqaf mana. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Jew nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Kontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ
Meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem ibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem ibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi.
Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikoll li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem għamel. Salve Regina, slim għalik Sultana, om ta' ħnina ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik li l-ek ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva. Li l-ek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni għamel. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna għamel. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem għamel. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu Missier etern Alla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb.
Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida, Itlob għalina. bieb tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tar-rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Frinna nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf ta' Alla li tneħħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella tal-Madonna tal-Fidwa Selmun. Il-qudiesa tiġi mtennija fis-6:30 ta' filgħaxija fuq TVM2.
Ninfurmakom li fuq il-website uffiċjali tal-Arċidjoċesi ta' Malta, knisja.mt, issibu lista tal-qudies bil-Malti u bl-Ingliż li qed jiġi ċelebrat fil-knejjes. L-insara kollha b'mod speċjali il-persuni mhux vulnerabbli huma mħeġġa jiċċelebraw jum il-Ħadd billi jattendu għall-qudies. Grazzi u nsellmilkom.